ħaraġ tal-qlub. Ennalina u f'jismek eħlisna mil-sarat li ġarrabna fid-dnub. Tħallasni xomu lej fuq li motti, salħtina tħawlidek dajfin, dafna midbajja taruna, sabiex nejxu għal dejjem safin. Fl-isem tal-Missier u tal-Iben u tal-Ispirtu Santu. Amen. Il-grazzja ta' Sidina Ġesu Kristu tkun ma'kom il-koll. Iżjed telespettaturi, ejjew nħossuna il-koll miġburin fl-imkien biex nibdew hekk din il-ġimgħa tanta għażiża fil-ħajja tal-fidi tagħna. Din il-ġimgħa li salvat lid-dinja, il-ġimgħa l-kbira, il-ġimgħa imqazza bid-demm ta' Kristu. Nofru dan is-sagrifiċċju tal-Qudiesa għar-Ruħ George u Stephen Gallia. Nitolb mulej ħniena, Kristu ħniena, mulej ħniena. Iħenna lina Alla li jista' kollox, jaħfrilna dnubietna u jwassalna għal ħajja ta' dejjem. Nitolbu. Ħares lejna u Alla li tista' kollox, ara kemm nonqsu fostanti ġrib ta' bnedmin dajfa li aħna, u għamel li nieħdu ir-ruħ għal merti tal-passjoni ta' Ibnek Ġesu Kristu Sidna li hu Alla, u li miegħek jgħix wisaltan flimkien mal-Ispirtu Santu għal dejjem ta' dejjem. Amen. Qari mill-ktieb tal-profeta Iżajja. Araw il-qaddej tiegħi li jiena nwieżen, il-maħtur tiegħi li fih qalbi strieħet. Qiegħed l-Ispirtu tiegħi fuqu biex iġib il-ġustizzja lill-ġnus. Ma jgħajjaġġ, ma jollix leħnu, ma jsemmax leħnu fil-pjazzett. Qasba mġelġla ma jkissirjiex, mużbieħ nemnem ma jitfieħx. Iġib il-ġustizzja fis-sewwa. Ma jgħajjiex, ma jitfarrakx, sakemm ma jwaqqafx il-ġustizzja fuq l-art u l-gżejjer imbeda li jistennew il-liġi tiegħu. Dan jgħid Alla il-mulej li ħalaq u firex is-smewiet u l-medda tal-art bil-frott u l-ħdura tagħha li jagħti l-ħajja lill-popli li hemm fija u r-ruħ lil dawk li jgħixu fija. Jien il-mulej sejjaħtlek fis-sewwa, battek min idek u ħaristek, għamilt minnek patt tal-poplu, dawl għal ġnus, biex inti tiftaħ għajnejn il-omja, toħroġ lil sira mill-ħabs u lil dawk li hemm fid-dlam mid-dar eluq. Il-kelma tal-mulej. Inroddu ħajr lill-Alla. Ngħidu fl-imkien u nwieġbu għal din il-kelma ta' Alla bil-Salm 26. Il-mulej id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Il-mulej u id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Il-mulej u id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Min min għandi nibża? Il-mulej u l-ken tiegħi qudiem min għandi nitwerwer? Il-mulej u id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Meta jqumu għalija l-ħżiena biex jaħtfuni u jikluni, dawk li għandhom għalija l-dewwa tiegħi huma li jitfixklu u jaqgħu.
il-mulej u id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Imqar jekk eżerċtu jqum għalija xejn ma tibża qalbi, imqar jekk gwerra tqum kontrija jiena nibqa' qalbi qawwija. Nemmen li jgħat nara it-tieba tal-mulej fart il-ħajjin, it-tama fil-mulej, żomm sħiħ u qawwi qalbek, it-tama fil-mulej, il-mulej u id-dawl u s-salvazzjoni tiegħi. Gloria u tifħir lilek Kristu. Gloria u tifħir lilek Kristu. Slim għalik, Sultan tana, int biss ħejjejt għalina fl-iżbalji tagħna. Gloria u tifħir lilek Kristu. Il-mulej ma'kom. Qari mill-Evanġelju skont San Ġwan. 6 jiem qabel il-festa tal-Għid, Ġesu mar Betanja fejn kien joqgħod. U Lażru li Ġesu kien qajmu mill-imwiet kien hemm. Hemmhekk għamlulu ikla. Marta bdiet isservi waqt li Lażru li kien wieħed minn dawk li qagħdu fuq il-mejda ma' Ġesu. Marija ħadet libraħ fwiħa nar tpur, tiswa ħafna, u dilket bija riġlejn Ġesu, imbagħad ixxottahomlu b'xara u id-dar imtliet b'riħa tfuħ. Ġuda l-Iskarjota, wieħed mid-dixxipli tiegħu dak li kien se jitradih, qal: din il-fwieħa għax ma tinbiegħx 300 dinar biex jingħataw lill-foqra. Issa dan qalu mhux għax kien jimpurtah mill-foqra, imma għaliex kien ħalliel u billi jew kien il-kaxxier kien jisraq kull ma kien u jaqilgħu. Qallu Ġesu: ħallija, din il-fwieħa refeta l-jum id-difna tiegħi. Il-foqra dejjem issibuhom magħkom, imma lili mhux dejjem issibuni. Kotra kbira tal-Lut saru jafu li jew kien qiegħed hemm u marru mhux biss minħabba Ġesu, imma wkoll biex jaraw lil Lażru li jew kien qajjem mill-imwiet. Għalhekk il-qasisin il-kbar ftehmu li joqtlu lil Lażru wkoll, għax minħabba fih ħafna mill-Lut bdew jitilquhom u jemmnu f'Ġesu. Il-kelma tal-mulej. Nixtieqek nirriflettu ftit dalgħodu fuq is-salm. Aħna dalgħodu għall-kelma li l-mulej ħabbrilna, irrispondejnieh ukoll bil-kelma tiegħu u għednielu: iva mulej, aħna nemmnu li int id-dawl u s-salvazzjoni tagħna. Propju l-aktar hekk f'dawn il-mumenti li forsi għax magħluqin id-dar, għax il-mod ta' kif qed ngħixu mhuwiex bħal dak normali. Ħafna drabi inħallu anke il-biża' taħkimna, ningħalqu fina nfusna. U propju għalhekk dawn il-kelmiet tas-salmista li qed jgħidilna ejjew nimtlew bil-kuraġġ, bit-tama, bil-qawwa, għax il-mulej u id-dawl u s-salvazzjoni tagħna. Kemm huma veri hekk il-kelmiet tas-salmista: mulej, int il-ken tiegħi, minn min għandi nibża? Minn min għandi nibża? Ejjew ma nħallux il-biża tirbaħna. Fl-Iskrittura mqazza Eżies
għal kull ġurnata tas-sena hemm il-kelma la tibżax. La tibżax Giuseppi, la tibżax Marija, tibżawx lid-dixxipli, la tibżax il-mulej qed jgħidha lili u lilek. Ejjew nagħmlu kuraġġ. Ejjew inkomplu nobdu dak kollu li qegħdin jitolbu li aħna nagħmlu l-awtoritajiet għaliex li jfisser li jien noqgħod ġewwa ma jfissirx qed naħseb fija nnifsi, imma jfisser ukoll li qed naħseb f'ħadd ieħor. Ejjew niddefendu lil xulxin minn din il-marda. Ejjew ngħinu lil xulxin, imma fl-istess ħin ejjew ma nħallux lil qalbna titbeżza jew titħawwad. Għaliex nemmnu li l-mulej hu id-dawl u s-salvazzjoni tagħna. Marija dilket is-saqajn teġissu bil-fwieħa. Tant li l-kamra fejn kienu imtliet bil-fwieħa. Ejjew aħna wkoll nirresqu lill-mulej ġissu it-talbiet tagħna u nitolbu għall-Knisja biex tkompli tkun bħal Marta, dik li taħsel is-saqajn tal-fqejr, tal-batut, dik li xxerret il-fwieħa tal-Kristu mad-dinja kollha. Nitolbu, ismana, nitolbuk mulej. Nitolbuk mulej għat-tobba, in-nurses, dawk kollha li qegħdin fl-ewwel linja biex ngħidu hekk, li qegħdin jindukraw jiġġieldu kontra din il-marda. Għamel mulej li huma jħossu li inti il-qawwa u l-għajnuna tagħhom. Nitolbu. Nitolbuk mulej għalina l-koll, għal dawk kollha li qegħdin bħalissa hekk għalikom li qegħdin issegwun kollox minn djarkom. Ħajtkun din it-talba tal-Ewkaristija, dan is-sagrifiċċju ta' Kristu ixerret il-qawwa tiegħu fuqna, fuq il-familji tagħna u jimlina bil-paċi tiegħu. Nitolbu. Ismana, nitolbuk mulej. Il-foqra dejjem issibukom magħkom. Iva mulej, għatina l-qawwa li aħna narawk preżenti f'dawk ħutna li għandhom il-bżonn tagħna. Nitolbu. Minn dan is-santwarju għażiż ta' Ommok Marija, ixħet il-barka tiegħek u s-slim tiegħek fuq l-anzjani tagħna, fuq it-tfal tagħna, iż-żgħażagħ tagħna, fuq kull familja, partikolarment dawk il-familji li fihom hemm l-inkwiet id-batija. Ħatkun Marija li twiżinhom f'din il-mixja tagħhom. Nitolbu. Ilqamu lej dawn it-talbiet tagħna. Ixħet fuqna l-koll il-ħarsa ta' wiċċek u aħna nkunu salvi. Bi Kristu Sidna. Amen. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit jubitek tajtna l-ħobs li qegħdin nofrulek, frott tal-art u xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina il-ħobs tal-ħajja. Imbierek Alla għal dejjem. Imbierek int mulej Alla tal-ħolqien kollu, għax fit jubitek tajtna l-imbit li qegħdin nofrulek, frott id-dili għaw xogħol il-bniedem li minnu jsir għalina ix-xorb tar-ruħ. Imbierek Alla għal dejjem. Itolbu ħuti biex dan is-sagrifiċċju tiegħu tagħkom ikun joġob lil Alla l-Missier li jista' kollox. Jilqa' l-mulej mill-dejh is-sagrifiċċju għat-tifħir il-glorja ta' ismu
għal tiġid tagħna u tal-Knisja mqazza kollha tiegħu. Fit-tieba tiegħek mulej, ħares lejn is-sagrifiċċju qaddis li sejrin nofrulek. Int fil-ħnina tiegħek waqqaftu għalina biex ninħelsu mis-sentenza tal-mewt mogħtija lilna minn qabel. Għamel li bih naqilgħu il-ħajja ta' dejjem bi Kristu Siedna. Il-mulej magħkom. Nerfgħu lubna il-fuq, niżuħajr lill-mulej Alla tagħna. Sewwa u xieraq tas-sew mulej missier qaddis Alla ta' dejjem li tista' kollox. Tajjeb u taġi tas-salvazzjoni tagħna li dejjem u kullimkien inroddulek ħajr bi Kristu Siedna. Waslu il-jiem li fihom niċċelebraw il-passjoni li bija ibnek salvana, il-qawmien glorjuż tiegħu mill-imwiet, jiem li fihom issir il-ħerba fuq is-supervja tal-għadu u l-qadim tagħna u niftakru il-misteru tal-fidwa li tagħna Ġesu Kristu Siedna. Bih il-qtajja kollha tal-anġli ferħana għal dejjem quddiemek iqimu il-kobor tiegħek. Flimkien ma tagħhom ilqa' nitolbuk it-tifħir tagħna waqt li magħhom nifirħu u intennulek. Qaddis, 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 mulej Alla tal-eżerċti, is-smewwiet u l-art mimlija bil-glorja tiegħek, osanna fil-għoli ta' smewwiet, imbirek minn ġej fisem il-mulej, osanna fil-għoli ta' smewwiet. Qaddis tas-sewwient mulej, inti lajn ta' kull qdusija, qaddes għalhekk nitolbuk dawn l-offerti bil-barka tal-Ispirtu tiegħek biex isiru għalina il-ġisem u id-dem ta' Siedna Ġesu Kristu, li meta kien se jingħata biex mir-rajħ ibati ħa il-ħobs radd il-ħajr qasam tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u kulu il-koll minn dan, għax dan huwa ġismi li jingħata għalikom. Ekku koll wara li klaħa l-kalċi, reġa' radd il-ħajr tal-disċipli tiegħu u qal: ħudu u ixorbu minnu il-koll, għax dan huwa l-kalċi ta' demmi tal-patt il-ġdid li jibqa' l dejjem. Id-demm li jixxerret għalikom u għall-bnedmin kollha għal maħfra ta' dnubiet. Għamlu dan b'tifkira tiegħi. Danu il-misteru tal-fidi, salvana int u salvatur tad-dinja, għax bis-salib u l-qawmien tiegħek inti fdejtna. Għalhekk aħna nagħmlu dan b'tifkira tal-mewt u l-qawmien ta' Siedna Ġesu Kristu, nofrulek mulej il-ħobs tal-ħajja u l-kalċi tas-salvazzjoni u nroddulek ħajr għaliex oġbok tilqana hawn quddiemek biex naqduk. U miċ-ċokon tagħna nitolbu lill-Ispirtu Santu jaqadna f'ġisem wieħed, lilna li nieħdu sehem mill-ġisem u id-dem ta' Kristu. Ftakar mulej fil-Knisja tiegħek imxerda mad-dinja kollha, wettaqa fl-imħabba flimkien mal-Papa Franġisku, mal-Isqof tagħna Mario u mal-Ministri tiegħek kollha. Ftakar ukoll fħutna li raqdu bit-tama tal-qawmien. Ftakar fil-mejtin kollha, daħħalhom quddiemek fid-dawl tas-sebħ tiegħek. Ħenna għalina l-koll nitolbuk, għati lilna wkoll il-wirt tal-ħajja ta' dejjem flimkien mal-Verġni Mqazza Malla Marija, ma' San Giuseppe, l-Apostli u l-qaddisin kollha li jgħixu fil-ħbiberija tiegħek sa mill-bidu tad-dinja. Għamel li magħhom infaħruk u nsebħuk b'Ġesu Kristu ibnek. Bi Kristu, ma' Kristu u fi Kristu.
Jingħata lilek Alla Missier li tista' kollox, flimkien mal-Ispirtu Santu, kull ġieħ u glorja għal dejjem ta' dejjem. Ejjew nitolbu aħna wkoll fiduċja lil Missier u ngħidulu: Missierna li inti fis-smawiet jitqaddes ismek, tiġi saltnatek, ikun li trid int kif is-sema hekk fl-art. Ħobżna ta' kuljum atina llum, aħfrilna dnubietna, bħalma naħfru lil minuħati għalina u la ddaħħalniex fit-tiġrib, iżda eħlisna mid-deni. Eħlisna nitolbuk mulej minn kull deni, atina fit-tieba u l-ħnina tiegħek il-paċi fi żmienna, biex inkunu ħielsa dejjem mid-dnub u imħarsa minn kull inkwiet, aħna u nistennew u nittamaw ilejna u l-miġja tas-Salvatur tagħna Ġesu Kristu. Mulej Ġesu Kristu, li jgħid lill-apostli tiegħek inħallilkom isliem, natikom isliem tiegħi, la tħares lejn dnubietna, iżda ħares lejn il-fidi tal-Knisja tiegħek. Għatija isliem u laqda li jint trid fija, int li tgħix wis-saltan għal dejjem ta' dejjem. Il-paċi tal-mulej tkun dejjem magħkom, għatu l-paċi lil xulxin. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja ħenna għalina. Ħaruf ta' Alla li tneħħi dnubiet tad-dinja għatina il-paċi. Danu il-ħaruf ta' Alla, danu li jneħħi d-dnubiet tad-dinja. Ħen jindawk li huma mistiedna għall-ikla tal-ħaruf. Mulej ma jissoqlix li tidħol taħt is-saqaf tiegħi, iżda kelma waħda u ruħi tkun infejqa. Namlu flimkien it-qarbina tax-xewqa. O Ġesu, jiena nemmen li inti tinsab ta' bilħaq fis-sagrament tal-Ewkaristija. Irrid inħobbok fuq kollox u fuq kulħadd. Inti taf li nixtieq nirċevik ġewwa fija, imma ġala darba bħalissa ma nistax nilqek ġewwa fija, sagramentalment nitolbok li tiġi fija spiritwalment. Ejja għandi Ġesu, ħalli jien niġi għandek, ħeġġiġni bl-imħabba lejk, biex f'ħajti u f'mewti jiena nemmen fik, nittama fik u inħobbok għal dejjem. Nitolbu. Żur mulej lill-poplu tiegħek, żommu dejjem taħt il-ħarsien ta' tjubitek, l-qlubna ikkonsagrati bil-misteri qaddisa u għenna inħarsu fina il-mezzi tas-salvazzjoni li jent fil-ħnina tiegħek oġbok tatina bi Kristus Jiedna. Jew ngħidu flimkien issa tliet avamarijiet lill-Omna Marija biex hi wkoll kif waqfet ħdejn is-salib ta' bina
tieqaf ukoll ħdejn kull wieħed u waħda minna. Slim għalik Marija, bil-grazzi mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Slim għalik Marija, bil-grazzja mimlija l-mulej miegħek, imbierka inti fost in-nisa, imbierek il-frott tal-ġuf tiegħek Ġesu. Qaddisa Marija Umm Alla, itlob għalina mid-inbin, issa u fis-sija tal-mewtana. Amen. Il-mulej ma'kom. Iberikkom Alla li jista' kollox, il-Missier, l-Iben u l-Ispirtu Santu. Nejxu fil-paċi ta' Kristu. Inroddu ħajr lill-Alla. Wieqfa kienet imbikkija, l-om ħdejn bina fid-batija, fuq salib imdenden.